padiljon tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport Robert Buzutti flimkien mal-kameraman Filip Gatt jilqakom għal din il-finali tal-Liendel Futsal Trophy, il-finali bejn Luxol u l-Università ta' Malta, Luxol bil-flokki tradizjonali tagħhom viola kontra l-Università ta' Malta bil-flokkijiet tradizjonali tagħhom homor. Nibda biex nadilkom il-formazzjoni ta' żewġ timijiet nibdew minn dik ta' Luxol illi se jilagħbu b'din il-formazzjoni. Bernard Camilleri Bella Stimbat, Selinio Alves, Matthew Attar, Mark Zammit u Andy Manjon. Fu il-bank ta' sostituti a dispozizjoni tal-coach Gabriel Dobre, Anna Lil, Clint Mifsud, Stefan Bella, Everton Dos Santos Silva, Melvin Borch, Marwan Tellissi, Nathan Cope u Dylan Musu. Jirrispondu l-Università ta' Malta illi se jilagħbu f'din il-kaċċattolu bejn l-assimbat Guglielme Fonseca, Cleven Portelli, Stefan Camilleri u Steven Camilleri. Fu il-bank ta' sostituti bil-coach Nicola Derre, mejjun minn Clayton Felice, għandhom lil Ryan Sherry, Timothy Vella, Neil Kawki, Dean Farrugia, Jean-Noël Azzopardi, Paul Sherry, Mohamed El Amari u Dale Valletta. Il-referis ta' din il-partita, referee 1, Clint Cassar, referee 2, Andrea Naudi, referee 3, Stephen Vella, il-timekeeper hija Tezmeri Buzuttil. Hemm ukoll referee li se jkun hemm għalli jista' jinqala, jiġifieri Pier Bonnici. Hija logħba mistennija l-Luxol li jekk jilbqu din il-partita ikunu qegħdin jippruvaw jieħdu d-dabil fil-waqt li għall-Università ta' Malta iridu apposta kollox jilbqu din il-partita sabiex eventualment jippruvaw jieħdu unur matul dan l-istaġun. Se kuna tinkellim ukoll anke dwar l-andament, dwar x'ġara matul dan l-istaġun fejn għandu x'jaqsam iż-żewġ timijiet, ngħidilkom illi s-semifinali ta' dawn iż-żewġ timijiet kienet waħda xi ftit jew wisq faċli għal ngħidu hekk. Luxol rebħu 8-3 lil St. George's fil-waqt illi l-Università ta' Malta rebħu bl-iskor kbir ta' 18-2 kontra s-Siġġiewi u allura meritatament jinsabu fil-finali ta' din il-kompetizzjoni illi l-isem proprja tagħha huwa Iendel Futsal Trophy. Se tkun partita interessanti, partita li Michael Luxol jinsabu bħala favoriti, Michael kollox partita li hija miftuħa għal kull riżultat. U din il-logħba tfakkarni f'dak li ġara madwar 5-6 snin ilu. Meta kontra kull mistenni dak iż-żmien fil-padiljun ta' Kordin kienu l-Università ta' Malta li kienu rebħu il-finali ta' knockout kontra l-istess Luxol u allura nerġgħu ngħidu kollox jista' jiġri f'dan il-konfront. Kollox les biex tibda din il-partita illi se tkunu tistgħu tissegwuha fuq il-kanal ta' YouTube Xandira Live miegħi Robert Buzutti flimkien mal-filmati ta' Filip Gatt. Matul dan l-istaġun stajtu wkoll fuq il-paġna ta' Facebook tal-Futsal Malta Association issegwu l-programm FMA Roundup illi kien jitratta 33 programm u naturalment irridu ngħidu illi kien suċċess ukoll programm li nall-erba ser ikun l-aħħar edizzjoni tiegħu. U allura logħba li lesta biex tibda il-logħba bejn Luxol u l-Università ta' Malta. Ibdew Luxol xi ftit insolita jkun il-goalkeeper Bernard Camilleri li jiftaħ il-logħob li eventwalment l-istess Camilleri imur lura f'postu. U naraw se tkun issa dak li ħejja il-coach Nicola Derre li eventualment huwa ex-player ma' Luxol, xi darba kien jilgħab ma' Luxol Nicola Derre, illum il-ġurnata huwa coach u matul dan l-istaġun ikkoċja lill-Università ta' Malta. U ma' Luxol permess ta' Serinio Alves. Alves mija għandu lill-Fonseca li jalaqlu triq il-kikin huwa proprju għall-Universitari. Permessa Cleven Portelli.
Mbagħad jieħdu l-ballon Luxol. Jipprova Alves. Jidher li kien hemm devjazzjoni. Huwa lur huwa corner għal Luxol l-ewwel 30 sekonda l-intlabu mill-bidu ta' din l-ewwel taqsima. Jiena tal-corner il-ballun illi b'xi mod jidher illi fuq kollox aktar mill-ballun l-ewwel referee Clint Kassar jinnota li kien hemm xi ħaġa li mhux qiegħda tajba f'għandu x'jaqsam il-kortu allura il-corner li jerġa' jingħata. Xutt ta' Mark Zammit jilqa' il-goalkeeper Dylan Caciattolo. Ripetizzjoni. Rajna x-xutt hemmhekk ta' Mark Zammit jilqa' Caciattolo. Il-goalkeeper tal-Università se tkun logħba li żgur mhux forsi Caciattolo ser ikollox jagħmel. Luxol irabħu l-kampjonat bla telfa, bla dro, pratikament rabħu l-lobit kollha li lagħbu l-Università ta' Malta li attenzjoni wasal il-gol. Il-gol ta' Luxol wara biss 80 sekonda. Luxol fil-vantaġġ. Jiskorja l-kapten Mark Zammit. Chain favor Luxol kontra l-Università ta' Malta. Huma dan ix-xutt hemmhekk li prova il-plejer il-numru 15 ta' l-Università Stefan Camilleri. Għandna Stefan Camilleri u Stephen Camilleri fil-formazzjoni ta' tim flokkiet ħomor. Ballun ispiċċa barra. U allura huma l-Università li jerġgħu jibdew illhom. Illhom ukoll hija l-aħħar logħba l-istaġun 2021-2022 staġun intensiv li fortunatament beda u spiċċa. Niqsina l-Luxol hemm Maicon li jinsab fuq il-bank fejn ikun hemm l-ispettaturi u anki hemm il-Raduku li qiegħed jagħmilha speċi ta' coach irridu ngħidu. Għandna l-kick in favur l-Università. Sejna ta' minn Stefan Camilleri. Attendenza aċċettabbli għal din il-logħba. Jixutja Kriven Portelli Ballunoli mill-Lasti Divizi mill-goalkeeper Bernard Camilleri. Kriven Portelli li ilu ma' dan it-tim tal-Università sa' mill-bidu madwar 6 snin u għad mill-players l-uniku player oriġinari li għandhom dan it-tim. Diversi huma wkoll partitari tal-Università li ġew miħġaru ma' din il-finali. Partitari anki ta' Luxol data rasta Kriven Portelli f'żona fejn hemm ħadd. U l-kick in huwa għal Luxol. Huwa Selenio Alves bil-kick in. Sħana tremenda nistgħu ngħidu hekk fil-padiljun tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport. Sħana ta' mel tagħha f'padiljuni bħal dawn matul dan l-istaġun. Dan l-istaġun ovvjament nbidu kważi tas-sajf barra sħana ġew aktar u aktar. Fonseca ma jsibx il-ballun kif xtaq. U allura ġew jibdew Luxol permezz ta' Manjon. Camilleri, Portelli. Portelli jaddelej Fonseca. Fonseca dribbling tajjeb. Mit l-awtur tal-ewwel gowl, l-uniku gowl li s'issed jifret il dawn iż-żewġ timijiet. Suġġeriment ta' Matthew Attart il-ballon li spiċċa f'idej il-goalkeeper din il-Caciattolo tal-Università. Huwa Andy Manjon. Jew il-ballun imbagħad Mark Zammit lej Andy Manjon. Alves. Alves lej Zammit. Zammit għal darbora lejn Manjon.
Joħu ballon tajja pemmek, metju għattart. Finta tija u xxut. Iżda Dylan kacċat u loja jidlu le. U korner għal tim bi flokkijiet viola. L-ewwel 3 minuti u 30 sekonda mill-bidu ta' dan il-konfront. Luxol wieħed, l-Università ta' Malta xejn, gowl ta' Mark Zamit. Provaw l-Università ta' Malta li b'xi mod jikkontrollaw Fonseca ma jagħtix ballun tajjeb hemmhekk. Guilherme Fonseca de Deus mill-Brażil dan il-plejer. Diversi plejers Brażiljani wkoll ta' Luxol fosthom Everton Vélez, Elinho Alves. Attenzjoni u jiskurjaw l-Università. Għal-kun rizultat, dinja finali wara kollox, Everton VV. Jaddilej Nathan Cope. Jitlu jilabu diversi players ta' l-Università fosthom Giannowel Azzopardi, Dale Valletta. Rajna wkoll ir-repetizzjoni tal-gowl, l-iskurja hemmhekk Cleven Portell, l-iskurja prolifiku. Daħal Giannowel Azzopardi wkoll, Mohamed El Amari. Kollha plejers ta' kwalità rridu ngħidu li Luxol u anke l-Università tgħidli huma għandhom pankina twila. Xutt ta' din il-Musu. Balluni spiċċa barra mill-assi diviżi mill-goalkeeper Dylan Kacciattolo. Kacciattolo l-fuq. Jipprova jgħaddi ġim waqqaf. Din il-Musu. Lejn Veve. Veve, għadda boħla lejn Musu. Ovvjament se tkun logħba ta' paċenza żewġ timijiet. Jippruvaw jannullaw il-xulxin. Veve lejn dan ix-xutt ta' Melvin Borch. L-ekspert ta' Valletta. Ix-xutt tiegħu. Kacciattolo al corner, corner al Luxol. Corner nata minn Everton Veve, xutta Musu. Jipprovaw joħorġu propju it-tim ta' Luxol. Ballun ispiċċa qoli mill-lasti difiżi mill-goalkeeper Dylan Kacciattolo. Ballun il-fuq. Data rasta Veve. Huwa kikin Università ta' Malta. Huwa din il-Musu. Skużaw ruħna ovvjament xi kultant jgħaddu n-nies illum ovvjament huwa tendenza l-iktar ma tmur aktar qiegħda tiżdied. Fakkarkom wieħed wieħed l-iskor. L-ewwel jiskurjaw Luxol wara 80 sekonda. Permezz ta' Mark Zamit iġib l-iskor indaqs. Cleven Portell. Giannowel Azzopardi jiffawlja lil Veve u fawl huwa għal Luxol. Musu lejn Veve. Musu għal darboħra jizbalja kikin Università.
Jipprova John Nowell għat Soffardi. L-ekspert għana xallajins, s-saġun li għadda l-appa maħħom. Ma l-Università ma tul dal l-istaġuni. Spicka u koll irridu ngħidu. Attenzjoni mekka l-Everti veve jixxutja. Jilqa kaċċattolo. Repetizzjoni rajna l-Veve. Jinsisti jixxutja ballun li jiġi minn uħ minn kaċċattolo. Jiena tal-corner, jixxutja musu ballun jispiċċa barra. Kaċċattolo li terment jgħid ma' sħabu. Stenna aktar protezzjoni. Preżenti għaw il-coach tim nazzjonali Malti tal-futsal. Tim nazzjonali Malti tal-futsal Zelko Aniċiċ jgħu kolem Mark Mallo l-MFA Youth Futsal and Beach Soccer Director. Ġew jgħu ċertu kurzita din il-partita. Ela Mari għal daqxej ma xaqix. Iżda b'xi mod difiża ta' l-Difiża tal-Università Tiklerja. Prova xxut hemmhekk il-plejer Paul Sherry. Ballun li jispiċċa Federico Kiber Bernard Camilleri. Jidħol jilgħab Mark Zammit. Huwa Andy Mangione. Jipprova xxut Everton Veve. Ballun jispiċċa f'corner. Corner għal Luxol jingħata. Xut ta' Mark Zammit. Il-ballun jispiċċa barra. 7 minuti għaddew minn dan il-konfront. Skora du dak ta' wieħed wieħed. Bej dawn iż-żewġ timijiet. Kik in favur Luxol, Andy Mangione, issikkat minn Cleven Portelli, disciplinat tattikament l-Università f'dan il-moment. Cleven Portelli jirribatti il-ballun li jispiċċa f'idej Bernard Camilleri u ma' Luxol permessa Mangione għattart. Alves, Zammit, Zammit jipprova u joħorġu l-Università, permessa Cleven Portelli, għaddi tajb jixxutja, jilqa Camilleri għal-corner, azzjoni tajba li għanaw il-ripetizzjoni tagħha. Araw daqsxej kif irnexxilu jilqa l-goalkeeper Camilleri, jixxut saħħtu ta' Cleven Portelli, huwa corner għall-Università. Jinaħta, Camilleri jilqa. Il-fuq lejn Alves. Ballun jispiċċa f'kikin. Kikin għal Luxol. Irridu ngħidu li l-Università ta' Malta ma kellhomx bidu daqshekk feliċi. Inħabba li tilfu l-obiet li fuq il-karta kellhom sa' ċertu punt jirfuhom. Allura sarna kienu fermi il-bot. Attenzjoni! Kienu fermi!
meti mi meċi minn Nikola Derre trasforma ruħu. A parti li rajna progress tal-op, rajna rebħiet konsekutivi li wasluhom sal-ewwel erba' flimkien. Attenzjoni hemmhekk għal Alves is-sikkat minn żewġ plejers. Manġon Alves. Alves lejn Manġon. Manġon min-naħa l-oħra lejn Żammitu Accorder. Imbagħad proprju Luxol l-Università ta' Malta ta' Xbix u Valletta kienu t-timijiet illi waslu sal-playoffs. L-Università ta' Malta ma sabux postom fil-fidali, għabba li kienu Luxol u Valletta li għaddew iżda. Proprju mill-mument meta kont intervistajt il-Nikola Derre għalli li jistaridu nxamlu l-kmimsa biex nassu sal-finali ta' din il-kompetizzjoni. Hekk għamlu fil-fatt kellhom dan ix-xahar kollu jippreparaw Luxol li rebħu l-istadjum, rebħu il-kampjonat madwar erba' ġimgħat ilu u matul dan. Dan ix-xahar ta' progress kbir minn dan it-tim. S'issa qed jirnexxielhom iżommu lill-Champions wieħed wieħed. Paul Sherry, Cleven Portelli, Sherry, kontratak ta' Luxol, Alves, lejn fuq, Paul għal Luxol. Dan huwa t-tieni fawl li kkomettew l-Università ta' Malta. Luxol permess ta' Mark Żammit lesbi xxut bomba jagħtih lil Alves joħroġ Fonseca. Fonseca jdur għal darba tnejn però mbagħad jitlef il-kolb kien huwa għal Luxol. Jiġi ammonit verbalment minn Andrea Naudi, Guglielme Fonseca. Preżenti wkoll diversi players ta' timijiet li ħadu sehem matul dan l-istaġun. Nara wkoll xi players ta' Valletta, players ta' Siġġiewi, players ta' Taxbix. Ġew b'ċertu kursi ta' wkoll jaraw din il-finali li tara l-istaġun 2022 ridu ngħidu li l-istaġun li għadda l-kampjonat spiċċa. Però li ġara kien illi naturalment wara illi attenzjoni ballum barra hemmhekk ma jekk konnettja Fonseca kont qed ngħidilkom li ġara s-sena l-oħra wara r-restrizzjonijiet li saru mħabba il-pandemija tal-COVID 19. Sa Marzu kollox kien wieqaf. April, Mejju, naturalment ma sar xejn. Ġunju, Lulju kien hawn il-finali. Xift differenti mis-soltu. Finali transita fix-xahar ta' Lulju. Iżda l-laqas il-kampjonat kellu wkoll it-terminazzjoni tiegħu. Ngħidu l-FMA kienet waħda mill-ftit assoċjazzjonijiet illi temmet l-istaġun minħabba dak kollu l-inqala. Ħafna assoċjazzjonijiet waqfu l-kampjonati u ma reġgħux bdew. Insomma kienu żminijiet xejn feliċi illi nirringrazzaw il-bambi nissa inħaluhom warajna
staġun li sportiv li spiċċa kompletament diversi assoċjazzjonijiet. U dak huwa sabiħ li tazza tintrebaħ propju fil-ground jew fil-kol f'din iċ-ċirkostanza. Università permess da Dave Valletta. U mażda Luxor permess da Matthew Attard. Il-xut ta' Attard. Jirribatti Mohamed El Amari. Kikin għal Luxor. Sissa loba mexxejja rridu ngħidu. Musu, Mark Zammit, jilqa l-goalkeeper ta' ċattolo. Jinata. Xutja ġannowe la Zoppardi. Pratikament jalla ċamata minant Creighton Felice għax qallu l-irmejt il-ballun totalment u meta l-ballun jaħbat ma s-saqaf. Allura jkun kikin mat-tim illi ovvjament ikun imessu ġibidu l-Luxol din id-darba. Ġannowe la Zoppardi lej Paul Sherry, Mohamed El Amari, Sherry ma jridx jistenna ħafna l-ballun għax il-pressing ta' Luxol se jkun kostanti. El Amari lejn Valletta, xott jilqa Bernard Camilleri. Anzi, propjament huwa l-goalkeeper li jedu kemm daħal. Ġifieri Clint mifsud li ħapost Camilleri li beda l-ewwel ħamsa. Huma Luxol permezz ta' Nathan Cope lejn Everton Weber. Imbagħad huwa Musu Nathan Cope. Ċaf kikin, kikin għal l-Università permezz ta' El Amari. 7 minuti għal tmiem dan l-ewwel taqsima. Nathan Cope li jipprova ma jinaxxilux. Kikin Università. Jixxutja. Mbagħad huwa El Amari. Joħorġu Luxol permezz ta' Weber. El Amari provvidenzjali però jiżbalja. U mbagħad jixxutja Musu. Il-kontra attakku huwa dak ta' l-Università. Permezz ta' ġannowe la Zoppardi. La Zoppardi. Mal-art Dylan Musu. Jidher li weġġa. Loba li waħda ferm akkanita. Rajna ripetizzjoni wkoll tal-fawl ta' fuq Dylan Musu.
drobbol li sejjenata għal l-Università li probabilment jerġgħu jkomplu l-lob. Għadu attenti hemmhekk l-Università biex ma. Dedikom l-Università biex ma jagħmlux dawk il-dribblings jew iżommu l-ballun u dim il-lasta għax luksol nkunu lesti biex jitkastigaw. Manġon. Veve, joħroġ! Il-goalkeeper kaċċattolo, ballun jgħadu play. Ora jkollu jirtira lura Veve lejn klint mifsud. Mifsud. Jaddi lejn dan ix-xut ta' Belvin Borg. Ballun oli mill-assi ta' Dylan Kaċċattolo. El-Amari tal-lum barra. Il-xut kien tal-player Stefan Camilleri. Ma Luxol permezz ta' Veve. Manġon Veve. Veve jibqa' jinsisti. Sib il-ngħid inkop, il-player żagħżugħ. Tal-darbora Veve l-aħħar li miss il-ballun jidher li huwa l-plejer tal-Luxol. Allura l-kikin huwa għall-università. Stefan Camilleri, El-Amari, esperjenza notevole ma' diversi timijiet fosthom imsida, Valletta, Hamrune. Kull dan l-istaġuni naqgħod ma' l-Università. Jalla jaqlu triq Stefan Camilleri lill-Manġon u mbagħad El-Amari xut. Roba sabiħa minn kejja kollox. Dejl Valletta. Jixxut ja Gian Nowe Lazzo Pardi. Ballun barra. U time out illi jsejħu l-Università. Kompli l-partita. Università permezz ta' Fonseca. Jaddi lejn
prova għadilej Camilleri. Joħorġu Luxol. Manġon joqos 3 minuti 35 sekund għal-tmim din l-ewwel taqsima. Wieħed wieħed tibqa l-iskor. 2-2 fi għandu x'jaqsam il-Faws. Illi kommettew iż-żewġ timijiet. Manġon. Veve. Veve għaddi tajjeb. Ċans li jxutja. Ballon barra. Ma kienx hemm devjazzjoni. Ripetizzjoni hemmhekk. Veve għadda tajjeb, però ix-xut ma kienx tajjeb. Huma jippruvaw għall-inqas l-Università permezz ta' Paul Sherry, ballu li jispiċċa barra u issa time out isejħu Luxol. Permezz tal-coach Gabriel Dobre. Minuti 11 sekonda Gabriel Dobre jieħu vantaġġ minn il-minuta ta' pariri tekniċi. Pallun Antalves jiġi fawljat. Fawla Luxol. Żewġ players tlieta jiġu tnejn issa fil-ballun. Super rankatura ta' Celinio Alves. Jipprova x-xut Mark Zammit. Jilqa' Dylan Caciattolo huwa corner għal Luxol. Spiċċa barra kikin huwa għal Luxol St Andrews. Loba bilanċjata rridu ngħidu s'issa. Attenzjoni hemmhekk għal Cleven Portelli ġie fawljat. Ġew time out ieħor, it-tielet time out f'temp ta' minuta u nofs.
għanna dar il-faw favullu università, wieħed wieħed imqa l-iskor, Fonseca fil-ballun, jiprofa xot jilqal goalkeeper Krim Mifsu, unbat Krivin Portelli, jiprofa jisib l-Dejl Valletta. Laħħal mess il-ballun u player ta' Luxol, kik in università. Jenata. Portelli, prova jaddi, joħdlu l-ballu l-Mark Zammit, għassam lejn Andy Manġon, Manġon lejn Zammit, minna għal-ora mal-lowe lejn Selenio Alves. Mbagħad Mark Zammit. Mallu l-ispiċċa barra. Joħroġ Fonseca, jipprova joħroġ il-player Brazilian, mija għandu l-kompatrioti għaw Selenio Alves, jiffawlja l-Fonseca, fawla l-Università. Andy Manġon jgħassam lej Mark Zammit, jiprofa Zammit, jgħaddi jizda. Ġi waqaf minn Krivin Portelli. Jiġdu l-ballu rebek l-Università. Cross ta' Camilleri jilqal goalkeeper Mifsud. Jitfa l-ballu lej Mark Zammit. 58 sekonda l-tmien. Krivin Portelli bix-xut. Stefan Camilleri illi jipprova. Kik kien għall-Università illi qed jilagħbu logħba sabiħa, logħba tajba. L-logħba qed jagħtu sfida lill-Valletta. Sfida lill-Luxol irrid ngħid. Melvin Borcha l-Luxol jiġi fawljat. Ir-raba fawl li kommettu l-Università. Allura erba berba fil-fawl. Oswedu 30 sekonda l-tmim din l-ewwel taqsima. Università permessa Fonseca, 27 sekonda. Ballun ta' FM lejn Stephen Camilleri. L-ewwel taqsima, wieħed wieħed jibqa' l-iskor sakemm l-ewwel taqsima fakkarkom. Kien Mark Zammit li poġġa l-Università fil-vantaġġ. Ġab l-iskor indaqs il-plejer ta' l-Università.
Università Cleveland Portel li aħna nkunu maħkom fit-tieni taqsima ta' dan il-konfront. U sa' dan it-tant tistgħu taraw ukoll l-aqwa azzjonijiet li kellna f'din l-ewwel taqsima.
nilakom għal din it-tieni taqsima tal-logħba bejn l-Università ta' Malta u l-Luxol, skor parzjali sa' tmiem l-ewwel taqsima, wieħed wieħed l-iskor bejn dawn iż-żewġ timijiet kienu l-Luxol li marru minn fuq permezz ta' Mark Zammit sabiex ġabu l-iskor indaqs propju. L-Università ta' Malta permezz ta' Cleven Portelli u fid-dinittieni taqsima iż-żewġ coaches rispettivi, Nicola Derre għal l-Università u Gabriel Dobre għal Luxol iddeċidew li jibdew xi ħaġek. Fil-fatt għal l-Università qegħdin jilagħbu din inkaċċatulhom bħala keeper Mohamed El Amari, Dale Valletta, Jean Paul, Jean Noel Azzopardi u Paul Sherry. Luxol qegħdin jilagħbu bil-formazzjoni ta' Bernard Camilleri Bellasti, imbagħad Matthew Attart, Celinio Alves, Andy Manjon, Mark Zammit, dawk huma l-ewwel ħamsa li beda l-coach ta' Luxol. U naraw se li jiġri f'din it-tieni taqsima tap li ngħid li wieħed mid-dettalji li forsi ħarabli wkoll fil-bidu ta' din ta' dan il-kummentari huwa l-fatt li f'din it-tazza huwa biss plejer barrani wieħed li jista' jilgħab u plejer barrani ieħor li huwa fuq il-bank. U allura Luxol iddeċidew li ż-żewġ barranin li qegħdin ukoll jilgħabu wieħed jgħad bil-qiegħda u l-ieħor qed jilgħab Celinio Alves li bħalissa jinsab qed jilgħab Everton Dos Santos illi jinsab fuq il-bank ta' sostituti għall-Università nafu li għandna lil Fonseca wieħed mill-plejers prominenti għal l-Università. Mohamed El Amari sa dan it-tant għandna dan it-throw id-daqa ta' l-istaġan l-ewwel Azzopardi, l-oħra ta' Celinio Alves, hija logħba miftuħa għal kull riżultat irridu ngħidu. Matthew Attart, Attart bjew għandu lil Paul Sherry, Attart jipprova għal darba tnejn. Fil-fatt sa jgħidar anke li jinsab imweġġa Kalla Azzopardi għal Luxol u allura mhuwiex disponibbli għal coach Gabriel Dobre, ma allura nispiċċa f'kikin, kikin għal Luxol. Jingħata, joħroġ Jean Noel Azzopardi. Balluni jispiċċa barra. Kikin għal Luxol. Messa Mark Zammit lejn Matthew Wattar, ċut jilqa' goalkeeper, anzi il-plejer ta' l-Università kikin favur Luxol. Jingħata. Attenzjoni hemmhekk u jiżbalja Matthew Attart quddiem il-goalkeeper jitfa' l-ballun barra. Huwa Mark Zammit bil-kicking. Sessant Bernard Camilleri lejn Celinio Alves.
ta' Endemann John. Iġifawjat el-amari. Attenzjoni għal Zammit li għaddi lejn għaddi Manġon, Manġon jixxut jaħoli. Data rasta Serilio Alves lejn Mark Zammit. Serilio Alves jitħol jilab Dylan Musu. Endemann John. Joħorġu l-Università, jiprofaw joħorġu. Mohamed El-Amari. Kikin għal Luxol. Huwa Serilio Alves. Lejn Dylan Musu. Prova l'azzjoni hemmhekk. Huwa penalty. Jidda l-uwa penalti għal Luxol wara li twaqqaf l-ark difiż minn l-Università. Ripetizzjoni, il-faul kien il-Donajdu. U allura huwa penalti għal Luxol minn pożizzjoni importanti. E kif daħal jilab il-reserve goalkeeper li huwa Ryan Sherry. Allura Everton VV kontra Ryan Sherry. Naraw ser jiġri minn dan il-penalti. 15 minuta, 57 sekonda għal tmim din il-partita. Luxol għandhom il-fuq platt t-trejb wieħed u jiskurjaw. Luxol jiskurjaw it-tieni gowl. Permezz ta' Everton VV. Li għamilhom t-trejb wieħed bil-penalti. U issa jridu jkunu l-Università li jerġgħu borru għar-riżultat. Jipprotestaw għal-handball ta' Cleveland Portelli. Jiġi waqa Everton VV. Attenzjoni għal VV jilqa il-goalkeeper Cacciattolo. Dylan Musu għal St. Andrews.
jaddi lejn Everton Veve, l-awtur ta' t-tini gowl għal darb'oħra Mosul. Sensila ta' finet, jaddi ta' Mosul. Karta safra għal Cleven Portelli. U fawla l-Luxol. Minuta 54 sekonda għal tmiem din il-partita. Ir-rankatura ta' Mosul, jixxutja barra. Ix-xut kien saħtu. Preċiżjoni kienet hemm ukoll, ballun spiċċa kemm barra mill-lasti ta' Kaċċattolo. L-istess Kaċċattolo li jaddi lil Stephen Camilleri, provenzi per Cleven Portelli, ballun li spiċċa barra kull kick in huwa għal Luxol. Stephen Camilleri, Fonseca, Portelli, jieġi fawljatu, rikjuħat attent emmek, Portelli s-diġa kellu il-karta safra. U issa, ġi ammonit verbalment. Fil-fatt, Nicky Derre, jiddeċidu li jaqilaw. Naturalment biex ma ħallix it-tintija għal xi minuti berba min-nies. Luxol aħjar f'din it-tieni taqsima. L-università li qed isibuha diffiċli issa, għalkemm il-logħba rridu ngħidu li saret xi ftit goffa wkoll. L-università diġà ffawrjaw erba' darbiet kontra tnejn iffawrjaw Luxol. Għidu għadu attenti l-Università għawek. Anki minn għol ta' fawse li jikommetti. U għafon seka. Attenzjoni, jena Stefan Bella, il-goalkeeper li daħal. U għattilet goalkeeper li daħal għal Luxol, wara Bernard Camilleri, wara Clint Mifsult. Pero l-Università baqaw disċiplinati tattikament. Irridu ngħidu. Sekondi. U verament il-lobby ja waħda sabiħa, rridu ngħidu. Attenzjoni għal Manġon. Manġon lejn Alves, u mbagħad Manġon jipprova. Corner għal Luxol. Selinjo Alves, jitħolina per Amari minn flok Fonseca l-obtur tal-gowl. Jipprova l-Amari, ma jnexxilux. Kik il-Luxol. Balonoli.
Luxol. Jinata minn Mark Zamit imbagħad it-tentattiv ta' Stephen Camilleri jidħol jilgħab Cleven, anzi Clint Mifsud bħala goalkeeper ta' Luxol. Alves. Attenzjoni għal Del Valletta. Jaddi lejna la Mari, la Mari shot il pallone milli jiġi praticament mill oh mill sieħbu. Stefan Camilleri praticament li kuku Stefan Camilleri ma mess il pallone se ta' san sitra daħal għax il goalkeeper kien sorpris. Il pallone għad la Mari, la Mari għad detajjek. Isib lil dan il shot ta' Del Valletta pallone għali. L-Università Edenem. Xud verament sabiħ, Balunoli, mill-assi ta' goalkeeper Clint Mifsud. Xloba sabiħ għedin assistu għalija. Mikeja sħana żewġ timijiet għedin jilabu loba miftuħa, loba kanita, loba aggressiva rridu ngħidu. Tnej bi tnej l-iskor. 11 minuta, 50 sekonda għal-tmiem. Zamit faula al Luxol Hamas faul Mark Zamit Leiselinio Alves Mbate Uometio Attart Alves Jiddu l-ballun l-Università, permesta la Mari, xut, ballun barra, kien hemm id-devjazzjoni, huwa korner għall-Università. 11 minuta 20 sekonda, korner għall-Università, la Mari bil-korner. Xut ta' Noel, ġan Noel Azzopardi ballun barra. Attenzjoni għal dan ix-xut ta' Manġon jilqa' goalkeeper ta' l-Università. Pallone spiċċa barra kikin Luxol. Zamit lejnen di Manġoni xutja barra. Juhu l-ballu, bil-paċenzja kolla Luxol jipruvaw illi jimfdu d-difiża ferm organizzata tal-Università. Zona fejn hemm ħadd jilqa' goalkeeper kaċċattolo. Lejn Sherry. Imbagħad jgħaddi tajjeb El Amari, ġest tekniku tajjeb El Amari. Jaddi, jiprofa jaddi lil Stephen Camilleri ballun li spiċċa barra.
Barra, pallone specie a Barra. Everton Veve. Lane. Melvin Borch. Musul. Nathan Cope. Jaddet ebko, pitawar il-ballu kikin għall-Università. Kriven Portelli u Fonseca jiskurjaw għall-Università, Mark Zamitu Veve jiskurjaw għall-Luxor. Dej bitnej sissa. Dinja il-finale ta' Liendel Futsal Trophy. Li bdiet fil-bidu ta' xar li għadda il-lum l-ewwel ta' Ġunju għall-finali. Ed inti assistu għal din il-finali live moddiret fuq il-kanal ta' YouTube Xandira Live. Melvin Borch il-qudiem. Jilqa' l-goalkeeper ta' l-Università. Pallone tispiċċa barra 8 minuti 15 sekondi għall-tmiem. Din immussu. Mhux qed isibuha faċli Champions preżenti. Guglielmo Fonseca. Kikin Università. L-Università permezz ta' Guglielmo Fonseca lejn Portelli imbagħad Stefan Camilleri. Fonseca jibqa' l-pressing ta' Luxol. Attenzjoni għal dell'azzjoni! Azzjoni verament tajba ta' l-Università. Luxol ilhom ma jitilfu għal tliet snin u allura ġala darba jibqa' dan ir-riżultat tkun telfa storika rridu ngħidu. Għattin bi flokkiet viola, li però għatfada l kollox jista' jiġri. Endeman John, Endeman John jilqa' l-goalkeeper taċċattolo. Fawla l-Università kif jidher li ġie miġbut plejer tal-Università. Guglielmo Fonseca għal fuq, daqa' ta' rasija dik ta' Endeman John, mbagħad Everton Veve, Veve lejn Melvin Borch, jilqa' taċċattolo għal corner. Sol permezz ta' Veve. Veve. Kikin għall-Luxol. Melvin Borch, 6 minuti 23 sekondi għall-tmiem. Veve. Veve jipprova jgħaddi. Jixxutja Melvin Borch. Corner. So
Vardy, ballon corner ieħor. Huwa proprju Luxol jippruvaw joħorġu kif jistgħu l-Università kik in Luxol. Ballun għand Melvin Borch. Borch. Roplikov li ballun barra. Taċċatolo l-fuq. Prova jisib il-Fonseca. Kik in Università. Fonseca jaddi tajjeb. Idur. Jiena xilu jaqbeż dan il-plejer. Attenzjoni, jixxutja ballun barra. Ix-xutkien ta' Fonseca, ballun barra. Ripetizzjoni. Verament ċentimetri barra mill-lasta ta' Klint mifsud. Jidħol il-Captain Mark Zamit. Jaddi lejn Matthew Attard. Serenio Alves. Alves, prova jaddi. Mija għandu il-prebi numru 6 Fonseca, jiprofa x-xut mux għet jirna x-xilu. Għaraw daċxej kif inu għas-sikkat. Eħabba saħan sitra dejl Valletta ma Alves. Kik in Università. Ovvjament, zgur mux forsi li finħin li ġej Gabriel Dobre jazel biex jilab il-flying keeper. Jek kollox jibqa' kif inu. Tlieta bit-tnejn. Gowl ta' Stephen Camilleri. Ela Mari. Jiżbalja lejdej Valletta. Kik in għal Luxol. Nicky Derrell, coach ta' l-Università tiegħu dawn is-sekondi għala sekli nistgħu ngħidu. L-Università huma viċini li joħolqu waħda mill-akbar sorpriżi f'daw l-aħħar snin nistgħu ngħidu. Però kollox jista' jiġri. Attenzjoni! Gol! Jiskurjaw! Għal oħra! L-Università! Goalkeeper barra u werba bit-tnejn u s-situazzjoni għal Luxol ħa tikkomplika ruħha. Inkredibbli. Luxol illi taqsima bdew verament tajjeb iżda meta l-Università bdew jattakkaw, bdew isibuha diffiċli jżommu l-avversari aktar minn hekk. L-Università huma viċin ħafna da dak li jagħmlu ħames sinilu l-Università kienu rebħu lill-Luxol fin-knockout kombinazzjoni. Min jaf jekk ukoll mhix ir-repetizzjoni ta' dak kollu. Żgur mhux forsi jiżdassa. Luxol irridu joħorġu bil-flying keeper. Jekk iridu jieħdu xi ħaġa kuf il-fatt. Dirin Musu se jkun qed jilgħab bħala flying keeper u allura se riżid iktar l-attakk tat-tim tiegħu jinsabu erba' bit-tnejn minn fuq minn taħt. U allura bil-forsi kollhom jagħmlu hekk. U naraw jekk l-Università japprofittawx. L-Università li għandhom ħames fouls kontrihom u għedu għadu attenti anke li ma jiffawrjawx. Selenio Alves lejn Musu. Se tkun loba ta' paċenzja għal Luxol, ta' disċiplina tattika għall-Università. Xutta Matthew Attard jispiċċa barra.
għal-Luxol, Alves. Lejn Manġon jixxutja barra. Selinio Alves għad darbora bil-flying keeper Musu. 3 minuti 50 sekond għal-tmin. Erba bitrej favull università. Musu jixxutja. Minuti 30 sekonda. Cleveland Portelli, la stavolta Hamza, Hamza betrej, Cleveland Portelli, jiskorja l-ħames gol. Incredibli, incredibli, Hamza betrej, jiskorja l-Università ta' Malta doppietta l-Cleveland Portelli. U issa situazzjoni ferm e komplikata Champions Malti. Attenzjoni għal darbora. Luxol li għall-ewwel darba wara ħafna snin qegħdin narawhom f'diffikultà. Qegħdin narawhom jitilfu, qegħdin jarawhom isofru il-pressing tal-avversarju. X'aġa li żgur m'aħniex imdorjin naraw. Luxol is-soltu jiddominaw, però llum verament. Sabuha diffiċi, ballum mal-lasta. Laqsi xorti medatejn il-Champions Malti, ballum mal-lasta. Andy Manġon, lejn Mark Zammit. Mbagħad daqa tal-lasta Zammit ballum għali. Żewġ minuti 36 sekonda. L-Università ta' Malta, viċin illi jikbu l-istorja, viċin illi jagħmlu sorpriża kbira. Dan it-tant jitolbu time out għall-Università Nicola Derrer. U time out, inkunu ma'kom dal-waqt. Sekonda għal-tmim il-partita. Forsi għal-dawk li għadu ma nabħalissa għedin taraw l-scoreboard. Iva, għedin taraw tajje. Luxol 2, Università ta' Malta 5. Everton Veve, jinsisti, Fonseca, joħodġu l-ballun. Idur, Mbagħad Manġon, lejn Zammit. Il-ħin għaddejjes da. Flying keeper darbora Dylan Musu. Aman John. Veve. I
għaw jinsistu. Luxol jilqa' l-goalkeeper ta' Chattolo. Kellu logħba kbira l-goalkeeper ta' l-Università u karta safra l-kaċċattolo. Forsi għal xi kelma l-intqal. Minuta 50 sekonda, 5-2. Mark Zammi, tejn Andy Manjon. Andy Manjon jilqa l-goalkeeper la Stavojta, balun barra. Uwa Mark Zammi. Minuta u 35. Dili Musu. Vefe. Zammi. Jiprotestaw għal-handsball. Kikin huwa għall-università jingħata praticament issa l-iskemi kollha taru. Luxol illi jippruvaw l-assist skurjaw it-tielet gowl iż-issa l-missjoni tagħhom saret ferm u ferm diffiċli. Li normali li jisiru. Pallun jispiċċa barra. 59 sekonda. Il-partitani tal-università li qegħdin jifirħu naturalment. L-astajja Vojta. Il-sitt gol. 6-2. Università letteralment ġabu fix-xejn il-Champions Maltin. Incredibbli, incredibbli. 39 sekonda. Pratikament Luxol qegħdin iċedu. Qegħdin iċedu u jagħtu r-rabħa lill-Università. Incredibbli. L-Università jirbħu li jandel futsal trofi wara illi fil-finali jirbħu 6-2 lil Luxol. Aħna se nkunu magħkom għall-intervisti li ċertament se nkunu emozjonanti. Tibda bil-partita 6-2. Thank you.
Għana, maħna għanna l-assistant coach ta' l-Università Malta Clayton Felice. Clayton, irrepetajtu dak li għamiltu ħames sinilu u din id-darba forsi kontra kull mistenni. Għal ħames sinilu 2017 għandegu. Ġejna din l-loba, il-loba final. Għal l-underdogs, jena verita, jena lejja meta delta final ju għar 50-50. Il-lok tolna fuq kemmu ma dajbin, il-lok ma jitilfu il-sejna meta. Għamilna l-axħar s-ġimat konna tajab ħafna fi training, anka jek tara knockout konna skurjana 30 go. U konna nafu li ħankunu maħħom. Jombat il-loba episodji ta' kif inti maħt il-players u l-coach kien ħakkom dil-loba xinna naħkmu mil-bidu ta' season. Mil-banda l-oħra semmejt inti stess il-bidu tal-istaġun, ma taċ kien wet feliċi, kellkom diversi, waqajtu diversi punti minn Jannar, l-affarijiet tranġaw ħafna. Eżat, kienna ġibna ġiġ barranin, weħed minnom il-Brazilian fit-jazat maħna. Imma aħna bdejna mis-season naħdmu fuq periodization biex naslu lej April Mejju nkunu tajja fiżikament u naħseb li l-lum dik hija r-rebħa tal-lum li wasalna fiżikament aħjar mill-luktur. Ejten ħalek tiċċelebraw proset. Biex tiegħna ġo ħaġa, dir-rebħa stjuward jakolu. Grazzi, grazzi ħafna, se nkun qed inġibu wkoll il-xi ħadd ieħor għall-intervista wkoll. Għanna maħna u koll l-ġannowe l-assopardi u aktar ta' senat maħna anke l-goalkeeper. Għan ibdow ġannowe l-ġann. Forse għabel ma bdejt il-loba nasabba konċa t-istenna li intom konċu set id-domina u t-id-raqsima. Ekku, l-luxo, s-intendi, għana kemilu mer passina mbitin, kienet l-loba sabiħa ħafna, naħseb jena kullħatta għall-ispettazzjoni. Tajna kollox, tajna ħajjetna, naħseb jena. L-aħħar mill-aħħar il-riżultat ta' season kollox, sagrifiċċju training, thank you tal-coaches, thank you kulħadd. Fil-bidu tal-istaġun inti laqgħet magħhom u naturalment hija xi ħaġa sabiħa. Kbira, żgur, xi ħaġa kbira ħafna li hija l-ewwel tazza tal-futsal żgur. Ħanħallek tmur tiċċelebra malaj malaj din inkaċċattolu illum inti kont is-salvatura x'irqajt ħafna bl-għalen. Le fimni, season seħ sagrifiċċi għandek l-aħħar 40 minuta. Wara dil-logħba mhux ħatilab iktar għandek sajf tistrieħ. Id-veri tittati kollox, tittibqa' semmen sal-aħħar anke jekk ħadd ieħor jgħidlek li mhux possibbli għax ifimni t-tim tal-Luxol huwa tim saħħtu ħafna. Aħna l-unika nies li bqajna nemmnu sal-aħħar u ifimni r-riżultat wera biċċar li kien ħaqna. Nollu din il-tazza. Proset ħaħaluk di ċelebra, grazzi. Mela, sen kol din nassistu wkoll għall-premjazzjoni fejlaw li jibdew ovvjament Luxol illi jieħdu il-medalja għat-tieni post. Fakkarkom skor finali 6-2 favur l-Università Malta kontra Luxol. Issa għandna magħna wkoll il-Mark Sammit, il-kapten ta' Luxol. Mark, ċertament kienet finali sabiħa, rridu ngħidu, għalkemm rridu ngħidu li flejn l-aħħar forsi sfors ukoll in-nervosiżmu dejtu tiżbaljaw. Kienet loba final, kienet bilanċata, kienet momenti fejn kon naħjar, kienet momenti fejn huma kienu aħjar. Ovvjament, nervosiżmu parti mill-loba għaldin, loba ta' final. Forsi ma sarqu xejn mill-loba u nawguru suċċess kollu l-università. Mikke kollox inneċilkom tagħmlu waħda mill-iktar strixxi pożittivi ta' mingħajr telf, kemm kontu ilkom ma titilfu? Fil-lik għadna ma tlifniex, kważi qegħdin erba' sin ambitin. Ovvjament konna tlifna ukoll knockout ieħor kontrihom. Għasur qoddim, nuħdu b'rektajja fissan, għasur qoddim. Grazzi, Mark. Grazzi li grazzi. Għammek ukoll rajna li l-Mark Sammit, il-kapten ta' Luxol, l-sportivament ukoll ġi jagħmel jagħti l-kummenti tiegħu. Jasal ħallikom taraw il-premjazzjoni. Se tgħaddi ringrassa daw kollha naqdu magħna, Robert Busottil, iċed il-linja lil l-studio u fuq kollox naraw flimkien il-premjazzjoni. Komplementa lejla tajba.